Waqt diskussjoni mtella mill-Partit Laburista l-ħadd filgħodu tkellmu għatta kelliema li qasmu l-viżjoni tagħhom dwar il-garanzija għax-xogħol u l-familji. L-antropologu Rachel Xikluna qalet kif il-viżjoni tal-Gvern hija holistika e kif tinkludi l-futur fl-isfond ta' soċjetà li dejjem tinbidel. Żidet tgħid kif familja b'saħħitha twassal għal stat b'saħħtu. Għandna temi għandna l-familja u x-xogħol. Tajjeb dawn huma żewġ temi li qatt ma tista' tisseparahom. Kif dejjem ngħidu il-familja, jekk inti ma jkollokx familja b'saħħitha, m'għandekx stat b'saħħtu, m'għandekx production li hija b'saħħitha, f'dik irridu ndaħlu bħal dejjem il-benesseri inkluż il-futur. Andrew Farrugia li ġej mis-settur tal-video game development irringrazzja lill-Gvern għal ħidma f'din in-niċċa ġdida. Studenta fil-kors tal-iżvilupp diġitali fih dan l-Emcast Nicole Frendo qalet kif dawn l-aħħar sentejn sar progress enormi f'dan is-settur, fejn qalet li pajjiżna jista' jmur pass il quddiem permezz tal-kreattività u l-ħolqien ta' aktar opportunitajiet. L-analista finanzjarju Noel Kassar semma l-importanza tal-litteriżmu finanzjarju li għandha tibda sa minn età żgħira saħansitra mill-iskejjel. Kert Mikallef li huwa persuna b'diżabilità tkellem favur l-importanza tal-inklussività filwaqt li ringrazzja lill-Aġenzija Support tat-Tagħmir li huwa ġimgħoti biex bekk ikun jista' jikkomunika. I would like to see more services and knowledge in the future so that people like me feel more inclusive in society. I also think that certain procedures need to be simplified for families of people with disabilities. Francesco Xwireb li huwa ekonomista u negozjant qawċi tkellem dwar kif is-sussidji tal-enerġija kienu kruċjali mhux biss għall-familji, imma anke għall-kumpaniji sabiex ikomplu jaħdmu. Faħħar ukoll l-introduzzjoni ta' Skills Pass e kif l-investiment fil-ħiliet huwa essenzjali. Grazzi għal ħafna inċentivi u għajnuna mill-Gvern, kif ukoll mill-Ministeru, għawdix illum irnexxu li joħloq ħafna attivitajiet matul is-sena kollha. Pratikament il-turizmu illum għandna turizmu kontinu. ċew il-problema ta' seasonality illum vera naqqasnija ħafna. Dr. Dylan Attart li ġej mis-settur tas-saħħa u t-teknoloġija għal kif l-investiment fis-saħħa huwa xhieda ta' dak li nistgħu nagħtu lura. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja innota l-kambjament u suċċess kbir fil-qasam tax-xogħol. Dak is-suċċess kollu, dak it-tkabbir ekonomiku jissarraf f'pagi aħjar u kundizzjonijiet aħjar. U meta nitkellmu nikkomparaw għax aħna nieħdu sehem ukoll fid-dialogu soċjali fuq livell Ewropew, naraw id-dbatijiet li qed jgħaddu ħaddiema barranin. U s-soċjetà magħhom. Għax apparti li l-qat li qed jiżdied, illum il-ġurnata qed jaqtaw il-benefiċċji. Meta hawnhekk mhux għandna l-inqas rata ta' qatt, imma għandna l-ogħla rata ta' ħaddiema. Remenda Grek li hija direttur tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva qalet kif għandna liġijiet ħajjin f'pajjiżna, fosthom permezz tal-introduzzjoni tal-liġi tal-protezzjoni tal-minuri u l-emendi fl-adozzjoni, fejn il-qalb ta' dan kollu huma t-tfal. Żidet kif dan il-Gvern introduċa wkoll lif għal aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja, għal aktar inklusività u tisħiħ tal-familji. L-ekonomista Kiron Bruno qal kif ir-riżultati pożittivi ekonomiċi ta' pajjiżna qed jinnotawhom anke aġenziji ta' kreditu fosthom l-IMF u l-Kummissjoni Ewropea. Al kontrarju ta' pajjiżi oħra, pajjiżna m'għandu l-ebda riżorsa naturali li tista' tgħinlu sabiex ikompli ikabbar l-ekonomija tiegħu. L-ekonomija tagħna, il-pilastru tal-ekonomija tagħna qiegħed qudiemna ħbib tiegħi. Pilastru tal-ekonomija tagħna huwa l-viżjoni u l-għaqal li bih qiegħed imexxi dan il-pajjiż il-Prim Ministru.